L-Istitut tal-Enerġija Sostenibbli fl-Università għaddej fuq proġett dwar pannelli fotovoltaiċi ċatti apposta għal Malta u l-Mediterran. Dan il-proġett ta' 3 snin issa jinsab fit-tieni sena tiegħu u qed isir b'fond ta' 195,000 euro mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. Id-direttur tal-Istitut spjega li dan il-proġett huwa adattat għall-Mediterran għaliex il-bjut huma ċatti mhux bħal reġjuni l-oħra. Spjega wkoll kif dan il-proġett se jwassal biex tkun eħfef biex tpoġġiha fuq il-bejt u għandhom l-istess prezz daqs il-panelli l-oħrajn. Proġett qiegħed fit-tieni sena, bdejna għandna kemm għandna l-ewwel sena, qed nispiċċaw id-design bħalissa, nagħmlu l-prototypes, nittestjawhom ma' Wextest fejn qegħdin. Once li naraw li jaħdem, qed niffajljaw patent f'ordin inkunu protetti u mbagħad bażikament infittxu mod kif nikkommerċjalizzawha. Il-Ministru Owen Bonnici qal li dan il-Gvern jemmen fir-riċerka sabiex pajjiżna jkun innovattiv u x-xogħol li jsir mill-Maltin jasal barra minn pajjiżna. L-Università Malta ottjeniet fondi ta' riċerka fl-ammont ta' 195,000 euro mill-MCST sabiex isir dan il-proġett innovattiv illi fil-moment illi jintem dan il-proġett inkunu nistgħu nikkommerċjalizzaw, jiġi issir patent, issir commercialization tiegħu u għalhekk inkunu qed noħolqu il-ġid permezz ta' talent Malti.